il-politika tilkun politika li nkunu dejjem biexin il-poplu għaliex dak huwa il-veru dover tagħna u dawn huma n-nies li mhux illużjonijiet irdu nagħtuhom imma r-realtà kollha. Messaġġ ċar mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zammid Dimek waqt intervent bi Skype fil-programm Disset illi fih ġew diskussi l-ewwel mitjum ta' Robert Abela bħala Prim Ministru. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista qal illi Robert Abela fl-ewwel ġranet prova jagħti sinjali ta' normalità b'ċertu deċiżjonijiet. Dawn kienu sinjali importanti ta' serħan il-moħħ, però huma sinjali sfortunatament li servew biss għal ftit ġranet. U semma kif wara r-riżenja tal-eks kummissarju tal-Pulizija, Lorenz Kutajjer inħatar minn Robert Abela bħala konsulent fil-Ministeru tal-Intern. Fakkar kif Konrad Mizzi tħalla barra mill-kabinet iżda nħatar biex jirrappreżenta lill-pajjiżna barra minn Malta fl-OSCE fil-waqt li ingħata konsulenza fl-Awtorità tat-Turiżmu. Issa dew il-mossi li ngħid ukoll naturalment jippruvaw kemm il-kritika li kienet tagħmel l-Oppożizzjoni Nazzjonalista. U l-kritika li kienet issiru kol mis-soċjetà ċivili, kritika li rrid infakkar, ma konniex naqilgħu xi prosi tagħha, mela kienet kritika valida jekk inti fl-ewwel ġranet tipprova tindirizza. Imma wara dawn il-ftit sinjali morna lura għal fejn konna jekk mhux għar. Francis Zammid Dimek tkellem ukoll dwar l-aħħar ftit ġranet fejn komplejna naraw lil Robert Abela għal darba tnejn tlieta fuq ix-xandir nazzjonali iwassal messaġġi partiġjani mingħajr ebda ġurnalisti preżenti biex isaqsu l-mistoqsijiet. Fl-aħħar mill-aħħar il-gvern għandu magna qawwija ta' propaganda li toħloq ukoll il-kunċett f'moħħ in-nies li issu issa f'daqgħa waħda kollox normali. Però dik fl-opinjoni tiegħi in-nies qatt irrealizzaw li din hix ir-realtà. Mistiedna fl-istess programm kien hemm il-professur Carmen Sammut u l-kap tad-Dipartiment tal-Public Policy George Vital Zammit li fost diversi affarijiet semmew il-kwistjoni tal-beħħ tal-isptarijiet lil Vitals u Stewart. Di kien hemm viżjoni interessanti fit 2013. Kien hemm viżjoni. Li il-pajjiż isir hub fejn jidħol l-edukazzjoni medika u fejn jidħol health services, hub internazzjonali b'xi mod. Imma mbagħad the devil is in the detail. Ġifieri l-viżjoni kienet tajba, imma mbagħad x'inbdew jiġu jinkixfu jew kellha bdew ħirġin id-dettalji ta' kif sar iftehim, hemmhekk hemm problema. Carmen Sammut saħqet illi dawk illi qegħdin fdati fit-tmexxija iridu jmexxu fl-interess tal-poplu. George Vital Zammit minnaħat jgħu tkellem dwar il-fatt illi ma sar xejn fl-ewwel mitjum fil-konfront ta' ismijiet viċin Kastilja illi kienu implikati fl-assassinju tal-ġurnalista Defne Caruana Galizja. Għandna bżonn healing aħna, national healing. Illi jsir biss dik il-ferita tingħalaq biss meta dawn l-affarijiet jiġu stabiliti. Aħna rridu naraw jiena dik il-ferita l-bira. Il-ġurnata ta' mitjum. Għaddew mid-ġurnata ġew ma' ħafna. Le, mid-ġurnata ġew ma' ħafna. U bil-coronavirus u bil-adattament tal-kabinet fl-ewwel mitjum. Kull ġurnata li tintilef hija ġurnata importanti. Imbagħad għandna xi ħadd li allegatament għandu akkuża li qed jisraq 5,000 kuljum euro. Tajjeb, u ma jiġri xejn dan, isifer, dwur l-ewwel ma jiġri xejn. Jekk mhux sa jiġu indirizzati dawn l-affarijiet, mhux sa jkollna national healing, ikun kemm ikun kbir ir-rating tal-Prim Ministru, illum hu hemm Prim Ministru. Jiena naħseb, George, li daqshekk.